Wara li l-gazzetti barranin ikkundannaw il-fatt li l-awtoritajiet Maltin taw il-benedizzjoni tagħhom biex tinbena blokka flats ħdejn it-tempji megalitiċi tal-Ġgantija, l-awtorità tal-ippjanar tapprova il-bini u sovrintendenza tal-wirt kulturali, pożizzjonijiet dubjużi għall-aħħar. NetNews staqsa lill-Ministru għall-Kultura u Imbonnici dwar il-pożizzjoni tiegħu brabta ma' dan l-iżvilupp kontroversjali. Bo Imbonnici naqas milli jieħu pożizzjoni xierqa minkejja r-riskju li dawn it-tempji jitilfu l-istatus ta' patrimonju dinji tal-UNESCO, għalkemm il-Ministru deskriva xogħol is-sovrintendenza f'dan ir-rigward bħala wieħed tajjeb. Favur imma jew kontra li daw il-binjiet jinbnew fejn il-Ġgantija? Ara, jiena personalment nemmen illi la darba persuni li diġà ddikjaraw u entitajiet li diġà ddikjaraw li se jagħmlu appell ikun għaqli illi wieħed jara u jistenna li l-appell jintemm. Jiena nista' ngħid fi żgur huwa li s-sovrantendenza għamlet ix-xogħol kollu tagħha ngħid hekk għaliex jiena rajt id-dokumenti li huma pubbliċi bħalma jsirhom kulħadd u jiena nemmen 100% li s-sovrantendenza wettqet ix-xogħol kollu tagħha u għamlet il-ħidma tagħha b'mod tajjeb ħafna. Brabta mal-budget u edietu proġetti kulturali ta' dan il-gvern, NetNews staqsa lill-Ministru Bonnici dwar il-villaġġ tal-Karnival fil-Marsa Weda illi issa ilha pendenti għal aktar minn deċenju. Proġett li suppost intemm 3 snin ilu f'Ġunju tal-2020, proġett illi sallum għadhom lanqas ġabu fondi għalih. Meta se jibda dan ix-xogħol fil-verità? Iva aħna se nkun qed napplikaw għal fondi Ewropej biex fit-tranx li jmiss ta' fondi Ewropej ikollna l-investiment meħtieġ biex isir dan il-proġett. Ma għandkom amment meta se jibda u meta se jitlesta, ġa suppost lesta fl-2020 u għaddew 3 snin meta suppost lesta, ġifieri għaddew 10 snin u jesu xejn mhux ejja issa. L-ewwel qed naħseb li huwa ġust li daqs li kieku għamilna bda proġett kapitali fis-settur. Ngħidlek brabta ma' dat ngħidlek. Nifhem u napprezza. Proġett illi il-Ministru la jaf meta se jispiċċa wis inqas meta se jibda. Il-koll diġà ħarġet għal dawn il-fondi Ewropej u aħna Ma dati hemm? napplikaw għaliha. Dati, hemm dati. Inti taf kif jaħdem il-programm ta' fondi Ewropej, ġifieri id-dati ma jiġux determinati minna imma jiġu determinati mill-fondi nifisom. Intant, NetNews staqsih ukoll dwar il-weda elettorali ta' faċilità dilettanti kollha tal-Karnival f'Għawdex, weda illi il-Ministru jidher illi nesa għal kollox u farfara fuq il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Kien hemm weda wkoll fil-manifest elettorali, xi ħaġa simili Għawdex imma din fiex waslet. Inti titkellem għal mużew ta' Għawdex li huwa mużew illi Titkellem fuq fej kellhom ukoll għan-nies tal-Karnival biex ikunu jistgħu faċilità għan-nies tal-Karnival qiegħda miktuba. Inti mela irrid nirreferi għal kemm għal mużew għal Għawdex u kif ukoll għal din il-weda partikolari li hija xi ħaġa li qed imexxi l qudiem il-Ministeru għal Għawdex. Lura għas-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali NetNews staqsa lil Owen Bonnici jekk il-ġebla tal-era Brittanika illi kienet iżomm il-Ministru Anton Refalo għadix għandu. Bil-Ministru jidher illi mhux qed jieħu din l-affari ta' allegat ser bis-serjetà, anzi minflok jagħti garanzija li din se tiġi tirritornata fejn jixraq ilha derlu illi dan u suġġett tad-daħq. Din għadha għandu ġifieri. Jiena naħseb illi di kwistjoni tal-ġebla tant ġebbittuha u tant għamilt rendejtuha. Ma tħallit għandu, għadha għandu din. Bħala Ministru għall-Kultura qed ngħidlek. Rendejtuha xi ħaġa li naħseb illi n-nies interessati li jkunu jafu bil-ħidma li tinwettqu aħna fis-settur kulturali u hekk se nkomplu nagħmlu. Ma tinteressom in-nies li Ministru jkollu ġebla kulturali ta' wirt storiku għandu għadha għandu iva jew le. Fissajtu fuq għad il-ġebla. Francesco Catania, NetNews.